Meta tagħti d-demm tista' ssalva l-ħajja ta' persuna oħra. Din hija l-filosofija li jgħix biha dan ir-raġel. Sissa għamilt il-120 donazzjoni. Għamilt 117 il-donazzjoni demm u 3 donazzjonijiet ta' plazma. L-aħħar waħda li għamilt kienet nhar it-tnejn meta kienet dik il-maltempata ta' 3 ta' Settembru. Jismu Joseph Baldacchino u għandu 62 sena. Tħajjar jagħti d-demm għall-ewwel darba fis-snin 70 meta kien jaħdem it-tarzna. Fid-dar tiegħu jurina diversi kotba bid-dati li fihom mar jagħti d-demm u ktib apposta tad-donaturi li jagħtu d-demm fix-xahar li fih jalqu sninhom. Xi drabi kien imissu jagħti d-demm anke f'jiem ta' festi, fosthom anke fil-bidu tal-millenju. U niftakarni ġifieri ġejna d-dar forsi s-sija ta' filgħodu u filgħodu fis-sitta ta' filgħodu qomt bil-kwiet normali ħadt bela kafè. U għat mela l-Blood Bank. U għat l-om ġejt nagħti d-demm, għallu li mela l-ewwel wieħed u dħaltu niftakar kitbu li bl-aħmar. Episodju partikolari li jibqa' f'moħħu kien meta rċieva telefonata miċ-ċentru tal-Loti tad-demm fejn intalab jagħti l-għajnuna tiegħu għaliex kien hemm sitwazzjoni urġenti. U għajtu lit-tabib li kien inċarġ mill-Blood Bank dakinhar u għallhom wasal l-aħħar donor. Qed li ġifri għadkom b'daqshekk urġenza għall-iva. U għaddi niftakar qabad it-telefon dik baqgħet impressjonata ġa moħħi. Qabad it-telefon u kważi emozjona ruħi meta niftakar. U ċemper l-operating theater għallhom il-klim eżatta, għallhom wasal l-aħħar donor, għallhom you may proceed. U mbagħad wara qed jgħidli li kien hemm tarbija li kellha bżonn id-demm u kieku ma ġiex id-donor ma setgħux jagħmlula l-intervent li kellhom jagħmlu. Issa li daqsejn jmur iżur lill-ibnu fl-Istati Uniti qed jitħajjar jagħti d-demm hemmhekk ukoll. Fl-2010 l-altruiżmu tiegħu kien rikonoxxut mill-lokalità li joqgħod fiha fejn ingħata ġie iż-żejtun. Nhar il-ħadd li ġej fiż-żejtun se jkun hemm il-Mobile Blood Bank Unit u ma jistax jonqos li ġew jagħmel appell għall-loti tad-demm. Ammur nagħti jiena intih il-ħija jew l-oħti u minn ħajjiġi jagħti pitada jista' ħajjagħtih lili. Għax jien ma nafx fiex ħaniġi l-ġurnata ta' waru. Ġifieri kulħadd qiegħed suġġett illi jirċievi id-demm.